dwar il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika li tħabbar il-bieraħ mill-Gvern. Bħala ġew okkażjoni l-reazzjoni tagħna kienet waħda pożittiva. Il-ġimgħa l-għaddiet waqt laqgħa tal-MCSD ressaqna diversi proposti li kollha ġew inklużi f'dan il-pjan ta' riġenerazzjoni. Anki bħala starrija aħna din ngħidu li dan il-pjan huwa pjan ta' fiduċja u konfidenza fl-investiment u fl-impjiegi. Qegħdin ngħidu dan għaliex il-900 miljun ħajkunu ffokati biex jgħinu l-industrija lokali u għajmu jerġaw l-aptit ta' ċittadini kollha li jonfqu l-flus jagħti konfidenza li l-gvern jiflaħ jagħti lill pajjiż jiflaħ għal din il-kriżi ekonomika li għaddejjin bħalissa u li lesti noħorġu minnha. Id-diversi miżuri li nataw kemm għall-użu lokali, kemm il-vouchers, kemm it-traħħis fid-diesel, kemm l-investimenti biex anki nkomplu l-opportunitiet li nħolqu bħat teleworking u flexible hours u remote working. Kollha nkomplu nesplorawhom, nkomplu mixjin fuqhom u dak it-tajjeb li ħareġ waqt il-kriżi medika inkomplu issa nipperfezzjonaw, nilleġiżlaw, nagħmlu qafas leġislattiv u nibqgħu mixjin fuqu biex nieħdu dak it-tajjeb li kien hemm. Id-diversi miżuri ħajjejnu lill-familja li jerġgħu jagħtu iktar impetus biex joħorġu u jonfqu. Fil-fatt waħda mill-affarijiet li semma l-bieraħ l-impressjonatni kienet li f'dawn ix-xhur li ma kienux qed joħorġu l-Maltin id-depositi żdiedu b'900 miljun. Allura issa titterġa' tidħol dik il-fiduċja kollha li kapaċi nonfqu li għandek stabilità kemm ekonomika u politika u fil-postijiet tax-xogħol li dak li jkun jerġa' jibda jonfoq u joħroġ u jgawdi l-ħajja, jgawdi s-sajf tiegħu. Diversi miżuri li rajna kien hemm apparti tal-użu tal-dak lokali u il-100 € voucher u traħħis kien hemm diversi miżuri li jinċentivaw l-investiment. Naħseb ukoll li ħatejn fil-futur huwa l-400 miljun li ħajkun hemm fl-infrastruttura industrijali. Allura inti qed toħloq iktar niċeċi ġodda li jgħinu il-ħolqien ta' impjiegi ġodda u jsostnu dawk li diġà li hemm. U hija xi ħaġa li niddiversifikaw l-ekonomija tagħna biex ma tkunx dipendenzi fuq settur wieħed. U dik tgħin ħafna fil-fatt waħda mill-punti li ħarġu tul din il-kriżi hija il-resilience tal-ekonomija tagħna li kien hemm setturi baqgħu għaddejjin normali u ma waqfux avolja kien hemm il-kriżi.